Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-għoli tal-ħajja realtà li qed tolqot lil għexieren ta' eluf ta' nies u qal li minkejja li l-Gvern 13-il sena ilu wieħed li se jeqret il-faqar dan żdied. Intervistat fuq Net Television, Dr. Grech qal li ma jistax ikun li l-Gvern jgħid li hu tan-nies imma mbagħad jinsihom. Min-naħa l-oħra qal li l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li titneħħa taxxa minn fuq il-kola li tingħata l-għajnuna lil min iħaddem biex iż-żieda fl-għoli tal-ħajja ma jġorruhiex huma u li l-piżjiet żejda fuq l-importazzjoni u l-esportazzjoni jittaffew b'fond nazzjonali. Apparti jekk semma tneħħija tat-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro dħul mill-part-time jew sara. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ekonomija li tattiri oqsma ekonomiċi ta' kwalità u jrid jolli l-standards u l-pagi. Dwar ir-riforma tal-Kostituzzjoni tenna li l-Partit Nazzjonalista u favur riforma sħiħa. Wera l-fema li l-Gvern mhux jirrispetta l-Kostituzzjoni u l-poplu għax irid ibiddel biss parti żgħira minnha. Dwar Manuel Island, Dr. Grech stieden li l-Gvern ikun trasparenti. Semma kif dwar dan is-suġġett kien hemm min dawwar id-diskors tiegħu u nnota li sal-lum hemm kuntratt li għadu validu. Mistoqsi fuq il-Kunsill Lokali tal-Gargur, Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem irrispetta r-rieda tal-maġġoranza u jippretendi li l-Partit Laburista jagħmel l-istess. Referenza wkoll għall-aħħar bidliet fir-responsabbiltajiet ministerjali. Dr. Grech qal li r-reshuffle baqa' ma sarx u dan juri li l-Prim Ministru Robert Abela qed jikkontrollawh. Aktar qabel Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista sa jkompli jaħdem biex ikun gvern alternattiv. Waqt li kien qed iżur diversi każini tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Grech qal li l-Partit Laburista qed jagħmel minn kollox biex skontu ikisser il-moral tal-Partit Nazzjonalista. Wera l-fema li l-Partit Laburista qed jagħmel dan għax qal li għandu problemi kbar interni ta' tmexxija u ta' governanza. Sostna li l-Partit Nazzjonalista jrid jara li kull lokalità toffri ħajja ta' kwalità lir-residenti u għalhekk se jara li f'kull kunsill lokali jsir studju ta' carrying capacity biex ikun magħruf x'titjib infrastrutturali jeħtieġu l-bliet u l-irħula.